Bonġu, jena Sister Teresa, insellimlek. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem miegħek u mal-familja tiegħek fl-isem tal-missi, tal-liben tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum eżisek nixtieq nintaqa' magħkom biex ngħidilkom fil-bidunet jiena ma nafx se ilu dan, kont għamilt programm u liet is-sultan identità ġdida. Kont fajt programmi li huma sbieħ ħafna kont għamiltom fuq Radio Marija. U dawn il-programmi li huma bellezza jekk irnexxilek tismagħhom ftit. Hemm ħafna li sema għax dawn ikunu 14 il-programm. Jien li sa nitfawwa mill-1 sa 6. U għaliex se nagħmel dan? Għax l-ewwel nett kien naqra żball tiegħi li jiena għamilt picture għal 14 li huma l-istess picture għal dak li jkun jitfixkel anka jien kieku ngħid dismajtu, da smajtu. Imma dawn mill-1 to 6 indunajt li għandhom numru żgħir semma l-oħrajn hemm numru kbir għalhekk għamilt mill-1 sa 6 biss. Se nitfaħħom kollha f'daqqa ekku li jiena nixtieq eżis li inti ssib ftit ħin anke jekk mhux tisimgħu f'daqqa għax dawn kienu jtuk 25 jew 28 minutes. Ġifieri il-programm li kont nagħmel hekk nista' naqsmu ma naħseb iktar infixkilkom mela meta tista' isma' ftit għax huwa bellezza jimlik b'tant kuraġġ tinduna li dan li mallem tagħna Ġesu li huwa ħaj ħidin ma jidirx imma ħaj qiegħed miegħek. U minu huwa sultan u l huwa sultan. Inti li qed tismani, inti prinċipessa, inti prinċep. Qegħdin f'dan il-kumbattiment tal-ħajja li huwa qiegħed magħna. Ma ninsewx, qiegħed magħna, qiegħed ġofina, kelmu. U nixtieq li tisimgħuhom, jagħmlulkom ħafna ġid. Ituk identità ġdida inti. Meta taf li dan li mallem tiegħek li ma qatx fuq sufanta u jgħidlek tibżax bad jienu mbagħad inħallsek mela le niżelu u m'hemmx għalfejn ngħidilkom jien biżejjed tafu minn xi xgħadda l-mulej tagħna jifhimna mill-bidu sa tmiem u qed jistennina u se joħodna fis-saltina tiegħu għalhekk nagħmlu kuraġġ. Jien issa nibatilkom dawn mill-1 sa 6 sa nibathom f'daqqa meta jkollkom xejn ma jimpurtax. Nirringrazzjakom ħafna x'qed nixfa shorts u ħafna persuni qed jidħlu min ikun jikteb xi comments jgħidilna b'xi bżonn tiegħu li nitolbu għalih nagħmluh bil-qalb. Meta jkollkom xi ħaġa fuq il-Madonna pereżempju jew fuq it-tfal tajjeb li fil-comments għax tgħinu lill-oħrajn. Meta tagħmel comment inti jaqra ħadd ieħor u tagħmel kuraġġ lilu u tkun qed tevanġelizza. Il-Madonna miegħek u mal-familja kollha tiegħek. Nsellmilkom eżis il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.